Il-kobba fil-Partit Nazzjonalista komplet titħabbel u s-sitwazzjoni qed tikkumplika ruħha iżjed. Dan hekk kif filwaqt li fil-Kumitat Eżekuttiv ta' tlieta fil-għaxija se ssir pressjoni biex dawk li sfiduċjaw lill-kap Adrian Delija jiġu murija il-bib ta' barra tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil u li issa huma wara Teris Komodini Kakija iridu jneħħu lil Delija minn kap tal-partit. Il-kelmet tiġri li lil-Delija jisfiduċjaw fil-Kunsill Ġenerali li jitlaqqa wara li nġabru l-firem bħalma sar is-sena l-oħra. Iżda hawnhekk tqum problema hekk kif l-Istatut tal-Partit Nazzjonalista emendat u approvat ftit tal-jiem ilu jgħid b'mod ċar li mozzjoni simili ta' sfiduċja fil-kap ma tiġix ikkonsidrata qabel jgħaddu sentejn. Delija affaċċja vot ta' fiduċja fl-Ulju tas-sena l-oħra u li kien rebaħ iżda terz tal-Kunsill Ġenerali kienu qalu li ma jriduhx. Bekk minn dan il-vot ta' sfiduċja f'Delija li ma jnexxiex għall-fazzjoni ta' Simon Busuttil għada ħatgħaddi sena. Dan ifisser li fil-waqt li kien hemm min huwa wara Komodini Kakija li ra li l-affarijiet jista' jġibhom żewġ u jtajjer lil Delija, issa ntebaħ li skont l-istatut se jkollu jitqanna b'Delija almenu għal sena oħra qabel ma jressaq vot ta' sfiduċja fih fl-organu tal-Partit Nazzjonalista il-Kunsill Ġenerali. Intant il-kap nazzjonalista Adrian Delija jinsab portat li ta' Teris Komodini Kakija ikkapparraw il-Kamra tal-Parlament tal-Oppożizzjoni. Delija kienu ħobb laqqa il-grupp parlamentari tiegħu fil-Kamra tal-Oppożizzjoni fil-binja tal-Parlament, iżda issa dawk li sfiduċjaw ħadu l-Kamra fidhom u qed jiltaqgħu hemm. Bekk nifhmu li Delija kien kostret li ma jkunx jista' jorganizza laqgħat fil-Kamra tal-Oppożizzjoni fil-Parlament. Il-laqgħat qed tmexxihom Teris Komodini Kakija u fihom ikun hemm deputati nazzjonalisti li sfiduċjaw lil Delija. Il-laqgħat konfoffi mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil komplew isiru jiddiskutu l-mossi li jmiss ġimgħa wara mindu sfiduċjaw lill-kap Adrian Delija. Fil-laqgħat intlemħu esponenti ewlenin mill-fazzjoni kontra Delija u oħrajn li ġew ma' din il-fazzjoni fosthom Kristi De Bono. David Take, wieħed mill-vuċijiet u li wassal il-messaġġi ta' dawk li sfiduċjaw lil Delija, qed ikun ukoll wieħed mid-deputati ewlenin li pparteċipa f'dawn il-laqgħat.